Grupp ta' studenti mill-Istitut tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Teknoloġija għamlu xogħol ta' restawr fuq il-Kappella ta' Santa Ktarina fil-Gudja, dan bħala parti minn kors vokazzjonali li qed jagħtihom l-opportunità li jiksbu l-prattika meħtieġa fuq is-sena tar-restawr tal-ġebel. Waħda mill-istudenti li ħadmet fuq dan il-proġett spjegat kif kienet esperjenza sabiħa li jaħdmu b'metodi antiki fis-sena tal-ġebel li llum m'għadhomx jintużaw. Huwa sodisfazzjon li qed tagħmel affarijiet antiki li kienu jagħmlu n-nies ta' qabel. U xi ħaġa li tgħid ara n-nies antiki kif kienu jaħdmu, imbaltuh, mhux affarijiet li naħdmu bihom illum il-ġurnata. Allura jisek tħoss dak iċ-ċertu challenge u sodisfazzjon fl-istess ħin li qed tagħmel xogħol differenti. Student ieħor tkellem dwar l-ikbar sfida li f'dan il-proġett. L-aktar ħaġa diffiċli li sibt hija l-kontrabejt ta' fuq is-saqaf. Ovvjament qatt ma kelli idea kif tittamlu, però bl-għajnuna tal-allima u studenti oħrajn tallimt. L-Arċipret il-Kanonku Norman Zammit spjega li fil-kappella se jkun hemm is-sagrament għal kull min imur jitlob fiha. Is-Sindku tal-Gudja Marija Sara Vella qalet li għall-Kunsill kien importanti li jaħdem mal-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-MCAST għal dan ir-restawr u awgurat li jkun hemm aktar kollaborazzjoni fi żmien li ġej. Waqt żjara li għamlet fil-kappella l-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana innotat kif l-edukazzjoni hija għodda importanti biex is-snajja f'pajjiżna ma jintilfux, fl-istess ħin li ma jintilifx il-wirt kulturali. Qed nitkellmu fuq il-wirt kulturali tagħna u allura meta qed nenfasizzaw ħafna fuq il-preservazzjoni u l-konservazzjoni illi jkollna n-nies li huma mħarġa u speċjalizzati f'dan is-settur. Dan mhux l-unika proġett li ħadmu fuq studenti tal-MCAST hekk kif għamlu wkoll xogħol ta' tiswija fil-Kappella ta' San Filippo fl-Isla, il-Kunvent ta' Sant'Ugustin fir-Rabat u l-istazzjon f'Birkirkara.